Fadal biss 17 jum għal-festa tal-miliet u l-ispirtu ta' dan iż-żmien tas-sena issa qed jinħassew. B'tiżjim mill-isbaħ villaġġi tal-miliet ħelu tradizzjonali u l-mużika assoċjata ma' dan iż-żmien festiv. Il-perjodu tal-miliet u l-ewwel tas-sena jġib miegħu bosta preparamenti u xiri ta' regali għall-qraba u l-ħbieb. Dan apparti li ħafna jkunu qed jippreparaw għall-ikliet u l-festinni sinonimi ma' dan iż-żmien. Fil-Belt Valletta b'mod partikolari qed iddomina atmosfera mill-isbaħ f'dawn il-ġranet bit-tiżjin u l-mużika li ddaħlek aktar fl-ispirtu tal-miliet. U temp fjum il-kunċizzjoni hen aktar sabiex il-familji joħorġu jgawdu din il-ġurnata ta' festa. Meta żorna toroq tal-kapitali staqsejna lin-nies jekk irnexxilhom x'jagħmlu x-xiri kollu tal-miliet, hekk kif jidher illi ħafna qed iħallu sal-aħħar. Iżda hemm min ilu li ħaseb sew għar-regali. Xċajthom ir-regali tal-miliet jew għad fadallek? Għad fadalu. U x'qed tfittex l-aktar f'dan iż-żmien? Insomma, sej speċjali normali jew. Għad baqali x'nixri. Ftit baqali, ftit xi tlieta. U x'qed tfittex l-aktar f'dan iż-żmien? Il-costume jewelry, għax I can't afford li nixtri the real thing għal kulħadd. Ħwejjeġ, kodba. X'qed tkun qed tfittex l-aktar meta tixtri regali? Xi ħaġa tfalhom. U x'inhu l-budget partikolari li jkollok? Efhem, ma nafx skont x'nara. U jkollok xi budget partikolari? Ejja. Jiena għandi isu tlenna botijiet non fuq 200 euro. That's the budget. Il-budget? Skont il-bot. Ma nawx budget jiena fibri. Neġri fuq ħafna ġuru fuq ftit. Skont il-ċirkostanzi. L-essir regali tal-miliet jew għad fadallek? Għad baqali ta'. U xi tkun qed tfittex l-aktar meta tixtri regali tal-miliet? Affarijiet li jkunu jogħġbuhom hu l-iktar. U jkollok xi budget partikolari? Dejjem hu. Jiena ilhom lestem kull sena. Sena kollha. Jien għandi tfal jien għandihom flus, allura nibda nipprepara għalihom. Mbagħad għandi tfal in-nepotijiet intihom flus xorta, però nixtrilhom xi ħaġa tat-toys żgħira biex joħdu pjaċir biha. In-nies jidhru li qed igawdu t-temp sabiħ li kellna f'dawn il-jumejn u qed jieħdu l-opportunità biex joħorġu jagħmlu x-xiri tagħhom. Dan hekk kif it-temperaturi huma relattivament għoljin għax-xahar tal-miliet u fil-jiem li ġejjin sa jibqgħu imissu 18 grad Celsius. Apparti minn hekk jidher illi se jkollna nistennew ftit ieħor biex nesperjenzaw ftit xita u temperaturi aktar kisħin għalkemm dan mhu jnaqqas xejn mill-ispirtu ta' festi assoċjat ma' Diċembru.